Il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura monument li jfakkar 40 sena ta' storja ta' Enemalta. Monument li fi kliem il-Prim Ministru huwa simbolu tal-avvanz li jagħmel pajjiżna fil-qasam tal-enerġija, simbolu ta' riġenerazzjoni li ilha titlob għalih il-Marsa u huwa l-ewwel toma ta' futur aħjar għal din iż-żona. Il-monument bl-isem ta' 2017 sar minn studenti tal-EMCAST u huwa mnebbaħ mill-proċess ta' bidla li rat l-Enemalta. Il-passat huwa ppreżentat permezz tarkati tas-sadit, il-preżent barkati kemm tas-sadit u kemm dawk iżjed notfa u l-futur barkati notfa u filgħoli, ħarsa lejn futur b'enerġija nadifa. L-installazzjoni tinkorpora fiha ċirku li jirrappreżenta magni u struttura li tissimbolizza l-għaqda tal-ħaddiema tul is-snin. Il-Prim Ministru rringrazzja lil ħaddiema u fakkar kif b'ħidma sħiħa magħhom l-impjieg tagħhom ma' kumpanija li kienet f'xifer falliment kien salvat. Minn Enemalta li kienet mażra għall-ekonomija Maltija għal Enemalta li kienet kapaċi tattira investiment barrani dak tax-Shanghai Electric. Qal li t-tifi tal-Power Station tal-Marsa diġà qed juri r-riżultati e kif studji li saru mill-Enemalta urew titjib fil-kwalità tal-arja tal-madwar. Kienet deċiżjoni importanti qal il-Prim Ministru li waslet biex il-Marsa bdiet turi l-potenzjal tagħha e kif attirat investiment fil-korsa ta' żwiemel. Il-Prim Ministru qal li nies tal-Marsa mhux se jkunu abbandonati u se jara li tiddaħħal iżjed sigurtà u li l-Marsa issir post ta' rikreazzjoni. Din hija tifkira ta' suċċess qal il-Prim Ministru. Għadna nofs triq u għad irridu naslu għal bidla li għad trid tara l-Marsa. Fl-inawgurazzjoni, il-Ministru Konrad Mizzi qal li l-akbar monument li qed jingħata u dak ambjentali. Qal li la darba tiżarma l-Power Station tal-Marsa se tkun is-salvagwardjata l-parti magħrufa bħala Station A li għandha valur storiku għall-istorja tal-Enemalta. Dan fl-istess waqt li l-poplu se jingħata lura peniżola li l-potenzjal tagħha qatt irid ikun sfruttat.